Unions u korpi kostitwiti qed jibqgħu jagħmlu pressjoni fuq il-gvern biex għas-7 snin li ġejjin jiżdiedu l-fondi Ewropej għal pajjiżna. Jekk ikun hemm tnaqqis fil-flus tal-Unjoni Ewropea għal Malta, dan ikollu impatt fuq livell nazzjonali. Kemm il-darba l-finanzi jonqsu se jkunu n-negozji l-ewwel li jintlaqtu. Sostnew dan kemm il-Kamra tal-SMEs u anke l-UHM Voice of the Workers f'kummenti lil Net News hekk kif it-tnejn issejħet laqgħa tal-MCESD għal unions u l-korpi kostitwiti. Il-negozji żgħar naturalment ħafna mit-tkabbir tagħhom ġej minn għajnuna wkoll minn daw il-finanzi illi jingħatawhom fi pakketti biex ikunu jistgħu iktar ikabbru. Allura aħna nisperaw illi hemmhekk ma jintmissej. Naraw li dawn il-negozjati ma jkollhomx impatt fuq dak li huwa budget tal-Unjoni Ewropea għaliex dak jista' jkollu impatt ukoll imbagħad fuq livell nazzjonali jekk jitnaqqas il-pakkett li aħna s-soltu niksbu f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Min-naħa tiegħu il-Ministru Carmelo Abela stqarr li l-flus disponibbli ser jonqsu. F'messaġġ ċar li bħal donnu l-Gvern diġà qata' qalbu li se jġib pakkett aħjar minn dak li ġab l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Il-flus li ħajkunu allokati fil-pot kollha tal-Unjoni Ewropea se jonqsu b'madwar 60 biljun euro minħabba li wieħed mill-pajjiżi kbar tal-Unjoni Ewropea issa ħalla din l-Unjoni. Kien eżatt fi frar ta' 7 snin ilu meta Lorenz Gonzi irnexxielu jġib għal Malta pakkett ta' fondi Ewropej li laħaq kważi 1.2 biljun euro. Il-pakkett finanzjarju li jmiss għandu jiġi konkluż sal-aħħar tas-sena iżda l-aspettattivi huma mħalta. Bla dubju jidher li mill-figuri li għandna anke ta' tkabbir ekonomiku, eċetera, jidher li Malta probabbilment tkun qed titlef perċentwal mill-ammont li kienet tieħu dawn l-aħħar snin. Naraw in-negozjati sa jekk se jonqosjew li għadni ma nafx minn hawnx parteċipi, ma nirsistu biex dak li konna qed nikbdu nibqgħu nżommuh. Andre Fenek fisem il-Kamra tal-Kummerċ kellimna wkoll dwar il-fatt li x-xhur li ġejjin se jkunu kruċjali anke biex tiġi stabbilita ir-relazzjoni l-ġdida tal-pajjiżi Ewropej mar-Renju Unit. Nagħmlu ċert li nkunu preparati lesti meta jkun hemm il-perjodu mbagħad jiskadi dal-perjodu ta' tranzizzjoni. Il-trade agreement ma' Londra għandu jkun konkluż sal-aħħar tas-sena.